كيف احنا جوز ايه اللي فيك منالك؟ Għax kelli kawza kont imħabbad daqxej. يقاو تجري U kawza zaħres ma xieġrali. Xi xari lu fettil l-immur sar id-dux fil-4 ta' f sinar. Poġġejt bil-qeda fuq bank u wara ftit poġġit ħdejja daqxejn ta' tfajla ħelwa li ma ngħidlekx. Jien malli poġġit mill-ewwel ħadd grazzja magħha. U billi kienet daqxej sport ma rajtilna namrati. Qabel ma ħallejta staqsejta x'jisimha u fejn toqgħod qatli li jisimha Madalena u impjegata ners mas-Sur Gamillu u tajta l-appuntament għall-għada. L-għada mort inbiddel gala u kif wasat ħdin il-bib saffartilla. U ma semgħatniex erġet saffartilla, għal darbatnej u fl-aħħar iddeċidiet li nkantala forsi toħroġ għalhekk jiena kolleħlewa kantajtila. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħan gawdik. Daqqa waħda nisma t-tiqa tinfetaħ u flok tfaċċat Madalena, tfaċċat il-sinjura tagħha u din bdiet tajjeb, dawn x'frattarijiet huma. Itlaq li li ma nġiblekx il-pulizija. Jien qed tela ġib il-pulizija x'ku qiegħed inkanta. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħan gawdik. Ma nilħaqx nispiċċa l-aħħar kelma li ma nħoss. Daqqa fuq il-kostoni, indawwar wiċċi u nsib kont istabli. Għalli kollu għarjatin jismek, qed kont ikismitejx tal-lik qiegħed inkanta. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħan gawdik. U ġbin kalkani lejlazza, is-surġent trid jaf ġara u jinetlu li ma għamil ċeħlif li kont qiegħed inkanta. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħan gawdik. Għalli li kant bla permess huwa kontravenzjoni, għalhekk ħad li jismi u wara 15 dejt qudiem il-maġistrat. Il-maġistrat għalli li jien akkużat li kont qiegħed iddisturba f'paċi pubblika u jiena qbist u għetlu, mhux veru sur maġistrat, jiena biss kont qiegħed inkanta. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħan gawdik. Il-maġistrat qabad ib-pinna u bla teżokke u bil-visto l-artikolu waħħan li ħamixxelini meta smajt is-sentenza jiena rrabjajt u għatlu sur maġistrat ħamixxelini tiex tal-li kont qiegħed inkanta. Madalena, Madalena, wiċ ta' sokra, wiċ Ilena, jiena ġejt apposta lik, fittex oħroġ ħan gawdik. U kelli nħallasom